tibżax la titnikkeġ fija ssir it-tieni jibel kemm teklem ma tissikkeġ għax din il-glorja tal-Kalvarija Salvuċċata ta' dnubi xemmi il-kitba seħ il-fidwa bil-kwiken raja bil-merli liġe fiċċaka xlata s-sema tija
tiġi l-Messija. Salva jillek innifsek u lilna. Anqas minn Alla int ma tibża. Int qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta ssir għax qegħdin nieħdu dak li ħaqna. Imma dan m'għamel xejn ħażin. Ġesu, ftakar fina meta tidħol fis-salta tiegħek. Illum tassew ngħidlek fil-ġenna tkun miegħi. Eli, lema sabaqtani. L-lelija qiegħda se jieħdan. Stennew ħanara jiġi xelija jsalvaħ. Għandi laċ. Kollox mitmum. Missir f'dejk il-nerjuri. Dil-kisra melankonika ta' violin li qiegħed nisma' għandha mill-agonija tiegħek u bniedem tan-niket. In-noti karraba mbikma ta' dan l-istrument ifakruni fit-tħarħira ta' nifsek u fl-afja tal-mewt. Tal-violin jaqsam li qalbi, isewwed il-ruħi u jtaqqalli l-moħħi. Jaħmet ftit u fis-sikta tal-waħdi kollox inħass aktar qalil fit-tfittxija għall-verità. Imma l-verità qiegħda qudiemi biswiti fil-figura ta' raġel imbenġel żvinat, imdendel, imxattar, massa ta' laħam u demm bla ebda sura jew dera umana. Tassew dan ta' qudiemi huwa t-triq il-verità u l-ħajja. O raġel mislub din id-dera hija moqżiża daqskemm makabra u naħseb nibsa minnha. Nistmerra u fl-istess waqt irrida. Noboda għax jien għandi sehem minnha u ma nażardax resaq lejk ibben il-bniedem mobbi bidnubi. Mill-ġdid il-violin jakkist l-ħsibi u nidħol fiha nnifsi f'taruħi is-sakristija. U nibqa' narak qudiemi. Ma nistax naħarbek lanqasek irrid. Id-dera tiegħek tkexkex u fl-istess waqt twennisni u tfarraġni għax naf li dan il-pass aħħari kellu jseħħ kif kien intqal minn Iżajja. Imma għala kellu jkun daqstant imwieħar, għala ditmija kollha, dal-flagell kollu, din l-orġja mxajtna fuq il-ġisem tiben Alla nnifsu. Mulej ma nsibx tweġiba tbatija, la tiegħek, u lanqas tagħna l-medmin hawn fuq l-art. Jgħiduli li tbatija hija redentiva jaċċertawni li hemm skopa liha. Nitħawad quddiem dawn il-miżeri kollha dan il-mart bla fejqan, il-mart li jittieħed il-qtil li mwiet. Fommi jibqa' marsus quddiem kemm il-tiema, kemm tfal bil-ġoħ, kemm tfal abbandonati, oħrajn maqtula f'ġisem ommhom kemm tfal abbużati, kemm romħol, kemm xjuħ, kemm qaċċa ġustizzja. X'naqbad nagħmel jien quddiem l-ajra, il-mibeda, il-ħdura, il-gideb, il-kaluni, il-qerq, l-ingann, is-serq. Dawk mistkerħa u modi għal-ġemb, dawk emarġinati, u dim il-foqra li dejjem huma magħna. Rissa jiġini li ngħid biss fittex f'dina mulej.
u inżel bil-ġdid fostna, qabel nitqatlu bejnietna, qabel nissuktaw aktar nweġġaw lil xulxin, qabel l-abbissi jinfetħu u l-prinċep tal-Guzepp joħroġ għall-aħħar ġlieda, għall-aħħar assault. Ħallina nneħħu l-kuruna tax-xewk li poġġejna fuq rasek qaddisa flok waħda tad-deb u ħaġar prezzjuż. Inżel mis-salib, iftaħ bwieb l-oqbra ta' ħajjitna għax ninsabu agonija aħna wkoll. Iċċarrat minn mas-salib sabiex nannilek salmi ġodda u bl-irmiet nindilek nsarrat ħwejġi u nixar salmi u lamentazzjonijiet ta' ġensi. Ħallini ninħeba fil-ġrieħ tiegħek, ħallini nitnadda f'demmek u nkun sibt il-verità, u nkun araft minn int, u nkun minn dnubi fiqt. Għax fik jitfejja kemm il-moribond, kemm il-midneb, midaj, xellerat qattil ħallil. Fik jistrieħ kulħadd, jistrieħ il-moħħ, tistrieħ il-qalb, tistrieħ ir-ruħ li hija magħmula għalik. Fis-sikta tal-waħdi, nerġa' nisma' l-kisra tal-vjolin u din id-darba kuraġġ ġdid tagħtini u tama ġdida u fidi msaħħa u bnidem Alla fuq is-siġra tal-ħajja minn xhur għalija u għall-umanità kemm tal-bieraħ, tal-lum u ta' għada għall-ġenerazzjonijiet kollha u ta' kull żmien. Ibki vjolin, iżda bil-ferħ ta' minnu mifdi, ta' min sab il-ħelsien fi Kristu msallab.
till you.
nnifs sidrek minn fuq u jerġa' d-demm sħun jiġri fil-vini tiegħek. Hu l-ħajja bniedem Alla u ejja poġġi fuq in-naħa tal-lemin tiegħi. Int l-alfa u l-omega, il-bidu u tmiem ta' dak kollu li sar bik. Int ibni maħbub, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Il-paċi magħkom. Mur xandru b'xara tal-munej u jien nibqa' dejjem magħkom sal-aħħar taż-żminijiet. Is-Sorijiet
Yeah.